Oh, I just wanna take you anywhere that you like. We could go out any day, any night. Baby, I'll take you there, baby, I'll take you there. Jekk temmen fil-festa ta' San Valentino u sibt l-imħabba, mela l-14 ta' frar, il-ġurnata fejn tista' turi lil dik il-persuna li tant tħobb kemm verament tħobba. Għal-jum San Valentino minn barra r-rigali, il-fjuri huma l-aktar popolari, partikolarment il-wart. Infatti, għal-bejjija tal-fjuri dan iż-żmien ikun wieħed ta' ħafna kummerċ. U dwar dan l-aspett tkellimna ma' Jonathan Kallus li spjegalna kif għal ħafna San Valentino ibiż ġurnata li għaliha iridu jaħsbu f'xi fjura jew f'xi bukkett. Imma għalih tkun tfisser ħafna xogħol, partikolarment biex jażel il-fjuri li jkun se jbih. Minħata ħan jibda jinvolvi x-xogħol eżempju 15 qabel San Valentino bda naraw kif nitla' fieri wkoll ta' roses ġew Olanda, nara x'ħajkun hemm ukoll. U mbagħad minn hemmhekk nibda nagħżel ix-xogħol. U dejjem nara mbagħad waħda oħra li nara jiena speċjalment dejjem biex nipprova nkun xi ħaġa dik id-differenza oriġinali biex dik dejjem xi ħaġa l-istess f'San Valentino. Dimita jibdew jitlu l-orders u kollox. Din is-sena Jonathan qalilna li l-akbar ordni kienet bukkett ta' 100 warda. Għalli John għalli rid bucket of 100 roses. Għatlu x-probra, għatlu xi speċjalità jiena xi ħaġa, għalli John għallina toġobni ħafna Red Naomi. Wart hemm ħafna tipi, imma l-iktar popolari tajt li ma' hi. Roses hemm ħafna tipi. Eżempju aħna l-iktar nafsu Red Naomi xi sabiħa. Imma mbagħad tara wkoll bħala l-prezz tagħha u kollox għax huma mbagħad bil-grades tagħhom u l-kwalità tagħhom. U ma ninsewx il-ward blu li suppost in-nisa jagħtu lill-irġiel għaliex wara kollox mhux ir-raġel biss irid juri li jħobb. Mhux ġaqs il-ħomor, imma jinxtraw id-dieħla fisew il-moda, il-bluna tifhimni. Mara tad-dar tgħidlek ħaġi ħanoħodlu bluna li joqgħod kwiet. Ovvjament għal xi raġuni jew oħra dejjem ikun hemm dawk li jħallu għall-aħħar biex jordnaw dik il-fjura. Imma għalkemm jum San Valentino din is-sena ħabat mal-Karnival, jidher li n-nies xorta ma nsewx f'dan il-jum id-dedikat għall-imħabba. Ma tax qed nara differenza min qed jixejxi qabel. Għalhekk jekk f'jum San Valentino jkun hemm min iħossu waħdu din is-sena għandu avveniment ieħor x'jista' jaljenah il-Karnival.